F'pajjiżna bħalissa hawn iktar minn 1000 każ li qed ikun segwit mid-Dipartiment tal-Probation u l-Parole. Dipartiment li permezz tal-uffiċjali u l-psikologi tiegħu isegwi dawn il-każi, jagħmel rapporti u jgħin kif jista' biex persuni b'sentenzi ta' ħabs jerġgħu jintegraw lura fis-soċjetà. Id-direttur tal-Uffiċċju tal-Probation u l-Parole, Miriam Sevasta, spjegatilna li l-uffiċċju s'issa dejjem iffoka fuq min iwettaq ir-reat, però qed imur lejn il-kunċett ta' medjazzjoni bejn min iwettaq ir-reat u l-vittma. Il-konċett ta' War Victim Offender Mediation u li sa fejn possibbli titnaqqas il-firda u l-antagonizmu bejn il-perpetratur tar-reat u l-vittma tar-reat. Dan huwa wieħed mill-prinċipji fondamentali li jgħin fl-implementazzjoni tal-ġustizzja riparatriċi. L-offiżi li jkunu wettqu l-persuni li bħalissa jużaw is-servizz ta' dan id-dipartiment ivarjaw minn droga, serq, vjolenza domestika u sesswali imma anke ta' traffiku u oħrajn. L-etajiet ivarjaw. Dwar il-medjazzjoni Sevasta spjegatilna li dan il-pass ifisser taħriġ ġdid għal dawn il-professjonisti biex b'kapaċità jresqu lill-vittma u l-perpetratur qrib xulxin u flimkien jinstabu rimedju u soluzzjoni għal ħsara li tkun saret. Il-taħriġ kien ukoll jikkonsisti f'informazzjoni relatata mal-liġi kif ukoll taħriġ ieħor dwar kif se jsiru l-laqgħat bejn il-vittma u l-perpetratur. Bħalissa jinsab fl-aħħar stadji tiegħu l-hekk imsejjaħ Victims Charter, dokument li jispjega x'għandu jistenna l-vittma kif ukoll x'għandu jirċievi bid-dritt fi proċess ta' medjazzjoni. F'Novembru li għadda dan id-dipartiment kien rilokat għal post biktar faċilitajiet xi ħaġa li setejn bil-bosta fil-proċess ta' medjazzjoni. Dan minħabba l-fatt li ġewwa l-uffiċini l-ġodda id-dipartiment ħassib li jagħmel waiting area separata minn dik tal-offenders, jiġifieri li l-vittmi ser ikollhom waiting area lihom. Ħassib ukoll li jkun hemm kamra għadd apposta fejn se jsiru l-laqgħat bejn il-vittmi u l-perpetratur u barra minn hekk ħassib ukoll li jimplementa miżuri ġodda relatati mas-sigurtà. B'hekk is-servizzi mogħtija jiżdiedu fil-kwalità biex fis-soċjetà ħadd ma jitħalla jbati għal xejn.